Statistika maħruġa mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, tindika li l-gradwati f'pajjiżna huma dawk li l-aktar isibu impjieg minn fost il-gradwati kollha fl-Unjoni Ewropea. Dan kif 91 minn kull 100 gradwat f'pajjiżna qiegħed f'impjieg. B'kuntrast fil-Greċja hemm 62 minn kull 100 gradwat li jsibu xogħol. Fl-Italja l-ammont jitlaq għal 72 minn kull 100 gradwat. Fl-istess ħin li l-maġġoranza assoluta tal-gradwati huma f'impjieg, xorta fadal ħafna opportunitajiet għaż-żgħażagħ ta' pajjiżna. Dan kif statistika tal-NSO tindika li hawn madwar 10,000 job vacancy x'timtela f'pajjiżna. Dan ifisser żieda ta' 1200 job vacancy fuq medda ta' sena. Minn kull 10 possibilità ta' impjieg aktar, min ħaddem kien kapaċi jsib 9 ħaddiema biss. L-akbar żieda fil-job vacancies kienet fis-settur tar-retail, akkomodazzjoni u ristoranti, b'żieda ta' 688. Dan kien segwit bis-settur tas-servizzi professjonali, tekniċi u amministrativi, b'żieda ta' 512 job vacancy mhux mimlija. Miż-żieda fid-domanda għal ħaddiema 81 minn kull 100 opportunità kienet fis-settur privat. L-ammont ta' job vacancies mis-settur pubbliku fit-8 Marzu illi għadda kien ta' 346 post biss. B'kuntrast fil-privat kien hemm domanda mhux sodisfatta ta' 9,676 ħaddiem. Fis-settur tal-kostruzzjoni min ħaddem għandu bżonn iżid il-ħaddiema b'5% aktar milli għandu bħalissa u l-istess fis-servizzi professjonali, tekniċi u amministrattivi. Fis-settur tal-informatika domanda hi għal 4% aktar ħaddiema. B'kuntrast fis-servizzi pubbliċi, saħħa u edukazzjoni, id-domanda hija għal 1% aktar ħaddiema.